Ikomplu l-gradwazzjonijiet ta' studenti li temmew b'suċċess l-istudji tagħhom fl-Università ta' Malta, fejn din is-sena mistennija jiggradwaw aktar minn 3400 student. Il-ħamis kien imiss lil dawk li temmew l-istudji tagħhom fil-Fakultà tal-Arti, tat-Teoloġija, tal-Istudji Ewropej, tal-Istitut tat-Teknoloġija tal-Lingwistika u l-Lingwa, tal-Iżvilupp u d-Disin ta' ħsieb u tal-Iskola tal-Performing Arts. B'kollox f'dan il-jum gradwaw iktar minn 330 student f'żewġ ċeremonji separati fis-sala Sir Termi Żammil fl-Università ta' Malta. Fost dawn kien hemm James Aaron Ellul, kollega ġurnalist fil-Kamra tal-Aħbarijiet. Fid-diskors tiegħu Dennis Mizzi, lecturer fid-Dipartiment tal-Istudju Orjentali, filwaqt li awgura kull suċċess li gradwat il-ġodda, saħaq dwar l-importanza li l-Università għandha tistinka biex tgħallem valuri tajbin fosthom l-onestà, oġġettività, it-trasparenza u r-rispett lill-istudenti tagħha. L-Università tista' tiżgura infrastruttura li tipprovdi appoġġ lill-istudenti meta jiġu affaċċjati minn sitwazzjonijiet etiċi u morali. Sadattant, l-avukati u n-notara li gradwaw l-erba' kif inhi t-tradizzjoni organizzaw basket u ċelebrazzjonijiet fit-toroq fejn fost oħrajn żaru d-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u ma ntlaqgħu mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus li jawguralhom għall-futur tagħhom. Il-gradwazzjonijiet u ċ-ċelebrazzjonijiet ikomplu fil-ġranet li ġejjin.